Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Inħobb invarja ħafna fl-ikel li nsajjar u nħobb nesperimenta wkoll. Ninsib diffikultà hi kif nippreżenta l-ħaxix lill-familja tiegħi. X'inhu l-aħjar? Nalleh jew nħallih frisk? Mela hemm ħafna metodi kif tista' isajjar ħaxix. Ovvjament min fil-passat konna ninstigaw li ħafna min nies kienu isajru billi jallu l-ħaxix ġu ħafna ilma u dak l-ilma jintrema. Issa qed ninstigaw li nafu bl-esperimenti li ħafna min nutrijenti ta' ġol ħaxix jintilef ġo dak l-ilma. Ġifri importanti li nistimjaw il-ħaxix nistgħu nżiduh mal-ikel u nagħmlu dak il-metodu ta' tisir milli nagħmlu f'ħafna ilma u dak l-ilma jintrema. Fil-ħajja maġla tal-lum ħafna minna jsibuha l-aktar faċli joħorġu ikliet lesti mill-friża u jsaħħnuhom fil-forn. Però dawn l-ikliet li nixtru lesti ikunu mimlija preservattivi li ma jagħmlu xejn ġid lis-saħħa tagħna. B'hekk importanti li nagħmlu mezz li nsibu ħin biex insajru u nippreparaw l-ikel aħna stess. Jekk wieħed isajjar minn qabel iżda, kif inhu l-aħjar mod kif wieħed jerfa' l-ikel? Din hija importanti ħafna fil-fatt meta minħabba l-aġla tajjeb minħabba nuqqas ta' ħin li għandna biex insajru tajjeb il-metodu kif taf wieħed isajjar u kif jippreserva l-ikel huwa importanti ħafna. L-iktar waħda komuni tajjeb li għandna nagħmlu fil-kċina huwa li nsajru l-ikel u kemm jista' jkun nifriżawh. Tajjeb ħalli mbagħad kull ma jkollna bżonn nagħmlu huwa li nħorġu l-ikel mill-freezer u ovvjament nitulizzawh aħna parti mid-dieta tagħna. Apparti minn hekk tajjeb ovvjament hemm ħafna preservar ieħor li jieħu ħin twil biex isir tajjeb ovvjament aħna mod regolari tajjeb u ta' kuljum il-friżar tajjeb huwa l-iktar wieħed metodu. Qed nitkellmu aħna fuq ikel bħal salsa tajjeb meta nagħmlu salsa, ikel ieħor tajjeb li flok nużaw ikel li huwa diġà lest tajjeb aħna nippreparawh minn qabel tajjeb bħal jiena f'burgers tajjeb u affarijiet oħra li naħsbu li huma unhealthy tajjeb imma ħafna drabi jekk nagħmluhom aħna u nkunu nistgħu nippreservawhom aħna dawn insibuhom lesti milli nixtru affarijiet oħra illi jkollhom ħafna preservun u kimiki oħra illi kemm jista' jkun nippruvaw nevitaw. Insibu metodi differenti ta' tisjir li nistgħu nużaw minflok il-qali. Il-forn joffri alternattiva tajba għal-qali, b'mod partikolari fejn jidħol ix-xiewi tal-laħam. Biex nagħmlu ġid tas-saħħa tagħna, x'nistgħu nżidu mal-laħam meta nixwuh biex ikollu l-istess toma tajba li jkollu l-laħam moqli. L-iktar huwa metodu naħseb jiena li huwa effikaċi u li jagħti toma kbira huwa li wieħed jimmarina il-laħam qabel fil-fatt ma jiġi mixwi. Tajjeb ovvjament ċertu herbs u spices tajjeb jiġifieri għat-toma tagħna personalizzata u li toġobna hija xi ħaġa li importanti li nagħmlu għax ħafna drabi meta xi ħadd ibiddel dan il-metodu ta' tisir li jiġri huwa li jgħid imma xwejt pereżempju chicken, xwejt biċċa laħam u hija bla toma. Tajjeb meta wieħed jimmarina tajjeb qabel jista' jmarina fl-imbit, tajjeb jista' jmarina f'ħafna affarijiet oħra, il-kontenut tal-imbit tajjeb li hija l-alkoħol tajjeb ħafna drabi dan meta ħajsir tajjeb ħafna drabi l-alkoħol ħajvapor allura mhux se jagħmel parti mill-enerġija tajjeb mill-kaloriji li jkun hemm ġol ikel. Imma ovvjament importanti tajjeb ħafna min-nies illi jagħmlu dan il-metodu għax aħna li rridu tajjeb li jkollna toma tajba fl-ikel tajjeb milli just ngħidu għax il-qali kien huwa l-unika mezz tajjeb kif wieħed jieħu toma ġol ikel. Alternattiva oħra ta' tisjir hi bl-użu tal-pressjoni tal-arja. Il-pressure cooker m'għandux bżonn ħafna ilma u allura l-vitamini u l-minerali tal-ikel ma jintilfux. Minn barra hekk, it-tisjir b'dan il-mod jirrikjedi anqas ħin. Tikka aktar fuq saħħtek. Illum se nwaslulkom xi pariri dwar kif inbedu l-uġigħ ta' ras kawża ta' stress b'rimedji sempliċi.
għandna norqdu tal-anqas 8 sigħat kuljum. Noqogħdu bil-qiegħda kif suppost, b'darna dritt. Ma nerfawx affarijiet tqal. Jekk xogħolna jirrikjedi ħin twil bil-qiegħda, għandna nqumu nippassiġġaw kull ftit ħin. Nagħmlu eżerċizzju fiżiku regolari. Immorru spiss għal vista ta' għajnejna. Nippruvaw nikkontrollaw l-istress. Tikka aktar fuq saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.